Tony Abela, ex-segretarju parlamentari fil-gvern ta' Lorenz Gonzi, reġa' sappostu fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Dan wara li kienu li rebaħ il-by-election għas-siġġu parlamentari li kien jokkupa l-ex-ministru Joe Cassar. Joe Cassar irriżenja wara li sar magħruf li ħarigali sostanzjali minant ta' Gaffarena meta kien fil-kabinett. Riżenja li seħħet wara pressjoni minn diversi kwartieri, f'perjodu fejn il-kap nazzjonalista Simon Busuttil kienet jinsisti li Cassar kellu jżomm is-siġġu parlamentari tiegħu. Dan minkejja li Cassar kiser il-kodiċi tal-etika meta ma ddikjarhomx. Fis-sala tal-voti fin-Naxxar dersa mill-bidu li n-nutar mir-Rabat kien se jkun fuq quddiem biex jirbaħ dan is-siġġu parlamentari. Tant li meta fetħu l-voti ta' Cassar, Abela ħa 1400 vot, bil-perit David Vassallo jsegwih b'965 vot. Fatt wara ieħor Abela żamm postu fuq quddiem sakemm laħaq il-kwota ta' 1940 vot. Għal Abela li mdorrijin naraw ħbotijiet ta' flus sostanzjali fil-maratoni tal-Partit Nazzjonalista, din se tkun il-5 leġislatura. Fil-fatt huwa kien elett fil-Parlament fl-1987, fl-1996, fl-1998 u fl-2003.